Imwieled fl-1940 f'Oklahoma, Chuck Norris kiseb suċċess fil-karat billi rebaħ bosta titli dinjin. Aktar tard, meraħ fl-industrija tal-films, parti fil-film ikoniku ta' Bruce Lee, The Way of the Dragon. Il-fama tiegħu komplet tikber permezz tas-sensiela Walker Texas Ranger fejn l-arti marzjali twaħdet mal-ġustizzja, ħafna midrabi miksuba b'daqqa ta' sieq roundhouse. In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger. Mewtu tħabbret mill-familja sigħat wara li rapport indikaw li kien rikoverat fi star fil-Hawaii. Il-familja qalet li Norris mit il-ħamis fil-paċi mdawwar mill-leżiż tiegħu. Il-familja wrid ix-xewqa li ċirkostanzi li waslu għal mewtu jibqgħu privati. Kidbet li għad-dinja huwa kien attur u simbolu tas-saħħa, iżda li kien raġel missier u nannu li ħabbhom ħafna. Qalet li permezz tal-arti marzjali u x-xogħol tiegħu bid-dixxiplina li kien iħaddan iżda aktar minn hekk bil-qalb tajba li kellu ispira miljuni ta' nies. Lilin mill-iżgħar taċ-ċinema u d-dinja tal-ispettaklu, l-istatura leġġendarja ta' Norris komplet tikber permezz tal-internet. Ewlieni fosthom permezz ta' memes u fatti dwaru li b'ton umoristiku ipinġuh bħala bniedem li għamel l-impossibbli. Fil-fatt, dan l-element umoristiku kien saħansitra ċelebrat minnu stess, kif jixed filmat li tella fl-10 ta' Marzu meta ċelebra eluq sninu. Dakinhar kien tella filmat fuq il-mezzi soċjali fejn deret jitħarreġ il-boxing u kiteb I don't age, I level up. Flimkien ma' martu, Gina O'Kelly, huwa kellu 5 titfal.